Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies fis-sinagoga: din il-kidba seħħet illum intom u tisimgħu. U l-koll bdew juru l-oġba u l-istaġib tagħhom għal kliem mimlih l-ewwa li kien ħireġ minn fommu. Dan mhux bin Giuseppi, bdew jgħidu. Iżdu qalilhom: żgur li se tgħidu għalija dan il-proverbju: Tabib, fejjaq lilek innifsek. Dak kollu li smajna li ġara f'Kafarnaum għamlu hawn f'pajjiżek ukoll. U żied jgħidilhom: tassew ngħidilkom, ebda profeta ma hu milquh tajjeb f'pajjiżu. Għax ngħidilkom is-sewwa, kien hemm bosta romol f'Iżrael fi żmien Elija, meta s-sema baqa' 3 snin u 6 xhur magħluq u waqa' ġuħ kbir fil-pajjiż kollu. Madankollu għand ħadd minnhom ma ntbagħat Elija, imma għand waħda armla minn Sarefta ta' Sidonna. U kien hemm bosta imġidmin f'Iżrael fi żmien il-profet Eliżew, imma ħadd minnhom ma ġie mfejjaq ħlief Naaman tas-Sirja. Meta semgħu dan fis-sinagoga, kulħadd imtela bil-korla u qamu ħarġuh il barra mill-belt u ħaduh fuq xifer tardum tal-għolja li fuqha kienet mibnija l-belt tagħhom biex jixtuh minn hemm fuq għal isfel. Iżda hu għadda minn ġo nofshom u baqa' sejjer. Il-Vanġelu tar-raba' Ħadd ta' matul is-sena ikompli mal-Vanġelu tal-Ħadd li għadda, fejn aħna rajna lil Ġesu imur fil-jum tas-Sibt fis-sinagoga ta' Nażaret, huwa jaqra silta mill-ktieb tal-profet Iżajja, ipoġġi bil-qiegħda u lin-nies jibda jispjegalhom din is-silta u jgħidilhom li din il-kidba seħħet illum intom u tisimgħu. ċertament ir-reazzjoni tan-nies kienet waħda ta' staġib. Raw lil Ġesu jispjegalhom is-silta ta' Iżajja, raw lil Ġesu jitkellem b'awtorità kbira, b'seta' kbira, u allura in-nies baqgħu mistaġbin. Is-silta tal-lum imma naraw ukoll in-nies li bdew jistaqsu: minn fejn ġab dan l-erf kollu Ġesu? Dan mhux bin Giuseppi, dan mhux bin Marija. U sa ċertu punt allura n-nies bdew iwaqqgħu dak li kien qal Ġesu. Bdew jiddubitaw. Ma setawx iniżluha kif Ġesu li huwa bin Giuseppi u bin Marija jitkellem b'dan il-mod. U ċertament aħna nafu li Ġesu mhux biss kien bniedem imma kien Alla fl-istess ħin. U Ġesu ma joqgħodx lura milli n-nies jgħidilhom dak il-proverbju: Tabib, fejjaq lilek innifsek. Dak kollu li smajna li ġara f'Kafarnaum għamlu hawn f'pajjiżek ukoll. Għax tassew ngħidilkom ebda profeta ma hu milquh tajjeb f'pajjiżu. Ġesu mal-ewwel beda jħoss li n-nies kienet sessiba diffiċli biex tilqgħu. Naraw allura l-bidu tal-persekuzzjoni li Ġesu kellu ibati huwa u jxandar il-kelma tal-Alla.
Tantu hekk li fl-aħħar tal-Vanġelu ħaduh lil Ġesu fit-tarf tal-belt biex jixtuh minn hemm fuq għal isfel. Naraw mela il-bidu tal-persekuzzjoni kontra Ġesu, Ġesu li qed ixandar il-kelma tal-Alla għaliex huwa għalhekk ġie fid-dinja, Ġesu li jibda jagħmel il-mirakli, kull xorta ta' mirakli, mod speċjali mirakli ta' fejqan, imma xi wħud min-nies websu qalbhom għal Ġesu. Ma setawx jemmnu li Ġesu huwa tassew il-Messija, l-Iben tal-Alla. U allura quddiem din il-kelma li qiegħda tippreżentanna l-Knisja f'dan il-ħadd, ejjew aħna wkoll ma nwebsux qalbna, ejjew niftħu qalbna beraħ għal Ġesu, għall kelma tiegħu. Ejjew aħna wkoll quddiem it-tiġrib, quddiem il-persekuzzjoni, quddiem it-tfixkil li aħna nintaqgħu miegħu fil-ħajja tagħna, ma naqtawx qalbna. Bħal Ġesu li ma qatax qalbu meta sab il-persekuzzjoni, aħna wkoll ejjew anke f'din is-sena tal-fidi inkomplu nikbru fil-fidi, inkomplu nikbru fir-relazzjoni tagħna ma' Ġesu. Ejjew għalhekk it-talba tagħna f'dan ir-rabaħat ta' matul is-sena tkun mulej iqaf miegħi tin il-qawwa u l-kuraġġ biex nibqa' miexi wara ibnek Ġesu biex inkun tassew dawl, inkun tassew ħmira fis-soċjetà tagħna illum.